Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità attiva nieda l-konsultazzjoni pubblika l-ewwel strateġija saħħa diġitali u d-dejta tas-saħħa li tissimbolizza pass storiku fit-trasformazzjoni tas-settur tas-saħħa f'Malta. Waqt konferenza l-Ministru għas-Saħħa u Anzjanità attiva Joe Etienne Abela qal li din l-istrateġija diġitali trid tkun mibnija mal-pazjent u ma' min irid jieħu ħsiebu. Għax hawnhekk aħna rridu sistema ta' saħħa li hija two-way traffic. Il-pazjent bija jikkomunika mal-ispeċjalist, mal-professjonist u bil-kontra. Ġifieri dak huwa il-punt fokali kruċjali tal-istrateġija. Hawnhekk qed nitkellmu fuq investiment ta' 100 miljun fuq medda ta' 10 snin. Il-Ministru Abela qal li din l-istrateġija tiżgura kontinwità fil-kura permezz ta' sistemi konnessi u titjieb is-saħħa pubblika permezz ta' teknoloġija avvanzata. L-istrateġija tistabilixxi viżjoni ċara l-sistema tas-saħħa ċentrata fuq il-pazjent, imħadma diġitalment u mmexxija mill-innovazzjoni u intelligenza artifiċjali l-AI. L-istrateġija se tiffoka fuq 3 pilastri ewlenin: id-data, trasformazzjoni diġitali u l-AI. Bekk jiġu simplifikati l-operazzjonijiet u jitħaffu l-avvanzi teknoloġiċi. B'kollox l-istrateġija tinkludi 28 azzjoni ewlenija. Tħares lejn trasformazzjoni tal-proċessi interni, investiment anka f'intelligenza artifiċjali, f'sistemi li jużaw intelligenza artifiċjali, kif ukoll aktar użu ta' data biex aħna sistemi tagħna dejjem jaqdu aħjar il-pazjent. Fil-konferenza li matula ġiet diskussa flimkien mal-professjonisti mediċi it-triq il-qoddim għal din l-istrateġija, il-Ministru Abela qal li l-istrateġija s-saħħa diġitali u d-dejta tas-saħħa hija parti mill-Viżjoni Malta 2050 u permezz tal-kollaborazzjoni, governanza soda u investiment kontinwu, Malta qed tpoġġi lilha nfisha fuq quddiem nett fit-trasformazzjoni diġitali tas-saħħa.